Il-Volkswagen Golf l-ewwel ħarġet fl-1974 u sallum imbiegħu aktar minn 33 miljun waħda minnhom, waħda kull ftit sekondi. Fl-2012 ħarġet is-seba' ġenerazzjoni u llum qed nipprova facelifted version, inkun onest magħkom, ħafna drabi anke bej ġenerazzjoni oħra ma tantx ikun hemm tibdil estetiku, biss ovvjament facelift anqas u anqas. Fil-verità għandek ftit touches fejn jidħol styling, imma forsi iktar importanti u rilevanti għandek range ta' magni ġodda u infotainment system li hija kompletament ġdida. Il-configuration tal-Golf kif ovvjament kulħadd jaf hija 5-door hatchback, hija family car, għandek forsi bħala benefiċċji kbar il-bieba enormi fuq wara u aċċess għal spazju verament komdu, luggage space imdaqqas għal kategorija ta' karozza, din hija il-highline bħala trim level attrezzata verament tajjeb, biss xorta fija numru ta' aċċessorji, għandek l-LED headlamps li huma optional extra, għandek ir-roti 17 inch li huma standard ma' dan il-modell, għandek il-glass sunroof u fuq wara għandna il-clusters li huma LEDs, tinnotaw huma dynamic allura l-ħadma tal-indicator partikolari ħafna li li toġobni immens, u huma skuri, skuri għax jimmaċċjaw imbagħad mal-metallic paint li huwa optional extra u f'dan il-każ huwa l-kulur li l-Volkswagen għażlet fil-pubbliċità tagħha meta ħarġet il-brochures tal-mudell, allura probabbilment tikkonsidra li huwa l-iktar kulur li jixraqlu l-mudell. Element li bla dubju żamm il-Golf dejjem daqshekk modell importanti u popolari huwa l-versatilità u dan narawh per każu mir-range ta' magni li toffri l-Volkswagen fuq dan il-modell. Immorru minn 84 brake horsepower fuq 3-cylinder petrol għal 306 brake horsepower fuq 2-liter petrol il-Golf R. Biss imbagħad hemm ħafna verżjonijiet bejn dawn iż-żewġ estremi. Forsi l-aktar rilevanti huwa il-1-liter 3-cylinder li tista' tkun tuned jew 84 jew kellha 109 brake horsepower, u mbagħad hemm il-1.5 petrol li titjuni għal 128 jew kellha 148 brake horsepower. Hemm ukoll il-1.6 TDI li qed nipprova llum tiżviluppa 113 brake horsepower, u mbagħad 2-liter diesel li tiżviluppa jew 148 jew kellha 198 brake horsepower. Ħafna drabi l-għażla fuq il-magna ħadd iddependi fuq it-tip ta' performance li jixtieq il-bniedem, it-tip ta' budget li għandu u l-effiċjenza kemm fil-fatt ħajuża l-karozza allura kemm hu importanti li jixtieqha ekonomika jew le. Minn ġewwa l-Golf tibqa' il-benchmark fejn jidħlu karozzi tal-kategorija tagħha, għandek il-German Engineering, il-build quality li huma impressjonanti, karozza komda, spazzjuża u kif għadna b'teknoloġiji ġodda. Dan il-modell partikolari għandu il-virtual screen, virtual cockpit, li jfisser li flock dials għandek LCD screen kbir u tista' taġġusta eżattament kif tixtieq int, u mbagħad għandek dan latent screen kbir hawnhekk li l-istess fost safari toħra u intuitive. Anke kif tibda tavviċina b'subajk immedjatament ikabbarlek ftit mill-icons biex tagħmel aktar faċli biex toperha. Tafu x'in il-verità li l-maġġoranza tal-klijenti ma jixtrux il-Golf imħabba d-dera tagħha, jew imħabba reliability, jew ħabba l-efficienza, jew ħabba l-prattiċità, jew ħabba l-livell għoli ta' safety li toffri. Jixtruha għax tanti pjaċevoli fis-sewqan. L-ONF tkun tal-imma forma jew għamla jew daqs li tkun ħassib driving position perfetta. Karozza li s-suqa kwalunkwe speed li s-suqa għandek dejjem moħħok mistrieħ li għandek kontroll assolut, l-steering jobdi preċiż u jagħtik ħafna feedback, il-gearbox jekk manwali ix-xiftu huwa faċli immens, id-DSG hija ovvjament dinja differenti u karozza li tagħmel kemm tagħmel ħin is-suqa mhijiex ħatajjik tibqa' dejjem pjaċevoli. Il-karozza tiġi b'5 snin garanzija minn manifattur u apparti minn hekk għandek ukoll 5 stilel fil-Euro NCAP rating. Fattur jew statistika interessanti immens huwa li l-Golf hija possibilment l-aktar karozza li żomm il-valur tagħha għaliex hemm domanda enormi fis-second hand market għal dawn il-vetturi, allura meta tiġi biex tibdel il-karozza ġeneralment għal Golf oħra m'intix ħadd itlef ħafna flus.